Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jerġa' jsir partit b'saħħtu sabiex tkun tassew alternattiva għall Gvern Laburista u jilħaq l-aspirazzjonijiet tan-nies mhux għall bżonnijiet tal-ftit biss. Dan stqarru l-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech meta l-ħamis għall-ewwel darba mill-ħatra fit-tmexxija indirizza s-summit virtwali tal-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew. Tkellimna fuq il-pandemija tal-COVID-19 fuq dik kif qed teffettwa across the board lil pajjiżi kollha Ewropej inkluż lil pajjiżna din id-diffikultà mhux biss nitkellmu dwarha imma nibdew ukoll insibu is-soluzzjonijiet u dawn is-soluzzjonijiet impoġġuhom fil-prattika u mhux naħarbu minnhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll fuq l-immigrazzjoni u kif l-Unjoni Ewropea trid issib soluzzjonijiet għas-sitwazzjonijiet fil-Mediterran u fin-nofsinhar tal-Ewropa. Fakkar kif sforz il-politika tal-Gvern fl-aħħar 7 snin rajna żieda ta' madwar 80,000 persuna barranija f'Malta mingħajr ma l-Gvern kellu pjan għal housing u riżorsi għas snin li ġejjin. Kemm huwa neċessarju li nkomplu naħdmu flimkien biex din id-diffikultà, din il-problema li qed teffettwa wkoll il-pajjiżna tiġi indirizzat bl-aktar mod inċisiv li allura mhux biss nitkellmu imma nibdew ukoll naraw riżultati. Grech semma kif il-ġimgħa jitfakkar it-tielet anniversarju mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia bis-salta tad-dritt u l-ġrieda kontra l-korruzzjoni tibqa' fuq nett tal-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Qabel dan is-summit, Grech iltaqa' virtwalment għall-ewwel darba ma' Donald Tusk, il-President tal-akbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew, u kien akkumpanjat mill-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fl-istess Parlament, l-MP Roberta Metsola, kif ukoll is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borg-Knight. Fil-waqt li feraħlu għal-ħatra u awguralu f'ħidmietu, Tusk tkellem fuq l-importanza li tiġi osservata l-moralità fil-politika, xi ħaġa li fuq għall-Partit Nazzjonalista kien ċar u konsistenti, kif ukoll l-obbligu tal-politiċi li assiguraw politika li taħdem għal persuni biex il-bniedem tassew ikun fiċ-ċentru tal-ħidma. Intant il-ħamis fi Brussell beda jitlaqqa l-Kunsill Ewropew li fih 27 mexxej eżaminaw mill-ġdid it-taħdidiet li għaddejjin bejn l-Unjoni Ewropea permezz ta' negozjatur ewlieni Michel Barnier u r-Renju Unit fuq Brexit. Dan kif il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson qed jistenna lil mexxejji Ewropej jiċedu biċċa sabiex jintlaħaq ftehim, mod partikolari fuq konċessjonijiet fis-sajd, il-kompetizzjoni ġusta u t-trattat innifsu bi sforz li jkun ippreservat il-kummerċ bejn iż-żewġ fronti li jlaħħaq triljuni ta' euro. Jekk joqsu milli jagħmlu dan, beħsib joħroġ il-pajjiżu mingħajr ftehim għall-kummerċ mal-blokk wara s-summit. Iżda l-mexxej Ewropej qed jaqblu li t-taħdidiet tal-ftehim tal-kummerċ jibqgħu għaddejjin wara d-data imposta minn Johnson fil-ġimgħat li ġejjin, tant li f'telefonata li kellha l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ma' Johnson l-erba' qalet li baqa' ħafna xogħol xi jsir biex jintlaħaq ftehim b'kundizzjonijiet ġusti għal kulħadd, ħadd ma jbati u jintlaħaq level playing field.